Bejn l-4 ta' Tniebri u s-Sibt, il-Knisja Kattolika tidħol fil-perjodu ta' dlam kif jitfakru b'mod solenni il-passjoni u l-mewt ta' Kristu. Dawn il-jiem huma meqjusa bħala ta' Tniebri minħabba li mill-4 jibda jintefa' id-dawl u kollox jintefa' iżda Kristu jibqa' d-dawl. Tniebri hija kelma ġejja mill-Latin u tfisser dlamijiet u dellijiet. Fl-imoddi fl-4 ta' Tniebri kien jitkanta l-għasar u twieqif il-knejjes kienu jiġu mottija portieri biex iktar tinħoloq atmosfera ta' dlam. Kullimkien kien ikun dlam ċappa, ma kienu jitħallew ebda xemat u l-vari kienu jintfew. Wara l-għasar kienu joħorġu x-xemat fil-waqt li kienu jintfew wara kull salm li kien jitkanta. Dan kien isir sakemm tibqa' mixawla xema waħda biss bħala sinjal li Kristu huwa d-dawl. Wani usil ta' ma' Charles Colleiro li spjeganna x'jissimbolizzaw dawn ix-xemat. Allura daw kienu jissimbolizzaw ukoll it-12 apostlu mill-15 u nies oħrajn li kienu jmorru miegħu u kienu jfittxuh u meta raw li ġej ħajġi kondannat u jwaħħlu fihom li kienu segwaxi tiegħu kif ġara Pietru ċaħat lid-darbiet. Dew jabbandonaw, ħallu di spiċċa wkoll Kristu fin-nofs il-xema mixawla li tissinifika li Kristu għadu ħaj. Barra dan il-funzjoni kienet magħrufa bħala ta' Tniebri minħabba li l-miġema fil-Knisja kienet toħloq l-istorbju apposta. Kienu jagħmlu ħsejjes kbar permezz tas-siġġijiet fil-Knisja. Kienu jħabtu ċuqlajti. Il-qassisin kienu saħansitra isabtu mal-injam tal-kor u tfal kienu jagħmlu storbju min-naħa tagħhom. Dan kollu kien isir sabiex ikun imfakkar meta Ġesu Kristu kien fuq is-salib u nqalet mal-tempata bħal terremot. Ruħu kienet ħarġet, saħansitra iċċartet il-portiera tat-tempju kien mitalina. Dak il-ħin iċ-ċenturjun kien lissen li kien tassew miet liben talla. Il-terremot kien meta konna żgħar aħna konna l-għaxqa tagħna għax konna kont tabbatin inħabt is-siġġijiet tal-kor, sedja fuq xuxin, siġġiet ta' barra u kulħadd iwerżaq u jagħti speċi jors tagħna. Terremot jissinifika wkoll ġara mal-mewt ta' Kristu. Naħseb li simbolikament l-4 ta' Tniebri jissinifika wkoll kif aħna mdorin fil-festi tagħna illi qabel ma niġu għal-lejliet u nhar il-festa nagħmlu 3 jiem ta' trilu. U għandek l-4, l-ħamis u l-ġimgħa 3 jiem ta' qabel il-ġimgħa il-lejt l-kbir li għal ikbar festa xejn. Bejn l-4 u l-ħamis fil-knejjes tagħna jintramaw is-sepulkri. Fl-artali tar-repożizzjoni jintrefa' is-sagrament wara l-funzjoni ta' ħamis ix-xirka fejn wara isiru is-7 fisti. Is-sepulkru jibqa' armat sal-ġimgħa fit-3 meta ssir il-funzjoni tal-bews tas-salib. Fl-antik jingħad li n-nisa li kien ikollhom it-trabi kienu jieħdu l-fjuri tas-sepulkru biex jitfawhom fejn jaħslu trabi bħala devozzjoni.